fil-ktieb tas-Salmi naqraw ippruvaw waraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ħin il-bniedem li jistken fih. F'dan is-salm bħal fis-salmi l-oħra, u infatti fil-Bibja kollha, għandna diskrizzjoni ta' tjieba tal-Alla. Mill-iskrittura nitalmu dwar Alla, dwar il-grazzja, il-ħniena u l-imħabba ħelwa tiegħu. Mill-iskrittura nitalmu dwar Ġesu li huwa l-esibizzjoni tal-imħabba ta' Alla. Imma fl-aħħar mill-aħħar dan it-tarif kollu jibqa' astratt, teoretiku u inutli jekk nibqgħu ma nesperjenzawx personalment. Jekk nistaqsi lil Marti kif ġie l-ikel, hi tista' toqgħod tiddiskrivili t-toma tiegħu, il-kulur tiegħu, it-texture tiegħu, ma probabbli tgħidli duqu u wara. L-istess jagħmel is-salmista. Ippruvaw jgħidilna, duqu u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Jien ukoll irrid intenni l-istess stedina. Jekk il-kuxjenza tiegħek hija mtaqla bil-ħtija ta' dnub, ejja għandu bil-fidi, duq u wara kemm hu tajjeb il-mulej. Alla jaħfirlek fuq il-merti tas-salib ta' Ibnu Ġesu. Alla jagħtik il-libertà u għanja ġdida ta' ferħ fuq fommok. Jekk bħal liben il-ħali inti tbet mid-dar missierek, u llum tirrealizza li d-dinja toffri biss fruwa, u li qalbek vojta tixxenna għall-imħabba ta' vera, ejja lura, duq u wara kemm hu tajjeb il-mulej, u jilqek lura fih danu u jgħanqek miegħu. Jew jekk tħossok taqta' qalbek, jekk tħossok waħdek, jekk tħossok beżan, jekk qalbek imdalma bin-niket, ejja għandu, duq u wara kemm hu tajjeb il-mulej. U jkun it-tama tiegħek, u jkun miegħek kull fejn tmur u ma jitilqek qatt, u jsir il-qawwa u l-kuraġġ tiegħek, u jkun id-dawl u l-ferħ ta' ħajtek. Iva ħabib, ipprova u wara kemm hu tajjeb il-mulej ħini jint jekk inti tistken fih.